Division by 43. 61.587. Ejja, l-aħħar waħda malaj, tuni iżjed. 4,863 4,863 times 2,497 times 497. Ġifiri numri minn wara, mela dikka tiġi 119,241 12,142,911 men! Għajdu li aktar! Tajba wkoll. Yes! Kif tal? Patrick, id-dar għandkom calculator. Memx Patrick, mux bizzejiet, u għanzi mux sa' 8 digits bis jasal da, għaxin kella ma jkunx tista' jgħod xejn fil-bank accounts tal-kom. Imma kif jirnexxilek taħdem is-samomek? Għax tajjeb. Naħseb l-unika ħaġa li taf tagħmel f'ħajtek u x'bed. Marija, naf ħafna aktar affarijiet. Incredible, Patrick, you must be an Einstein. As if Einstein jgħod tistamon biss kien jaf jagħmel. Tafu li għajdu Einstein kien dejjem jitfixkel il-kont tal-grocer, veru ta' kien dejjem iġibu ħażin. Try another one, Pat. Yes, try another one, Pat. Yes, ippruvaw li taraw, isserit waħda aktar diffiċli għara rida minus, multiplication, division, kolla rida somma waħda di. Meta kon zaħir Patrick għall-ista jkun dejjem, ma blajċi calculator. I bet you l-samlenti kien ma taħdemix, Pat. Ippruvani u tara. Tix namlu mħatra? Jinu int. Tony, serraħ rasek li ma jħaddimix. Tajjeb, min jitlef minna l-imħatra jitħorġi kullħat tal-likel. Le, sa. I bet you Tony's going to chicken out. Tony, don't you dare ma taċċettax. Imma di veru antipatika ta' li kull darba li nintaqaw nibdow nitkellmu bl-Ingliż darling. Insomma, Ingliż. Ingliż u Malti nfarra, kej. Tony, you're changing the subject because you're chickening out. Naċċetta. Tajjeb. Vittoria, jekk innexxilu ġib is-somma tajba, int titħallas nofs l-ispejjeż. Ma nistax ton diġà faqt kollox dax-xahar, għandix nagħti lill-papa, lit-tija Martes, lin-nannu. Insomma, tan-nannu nista' ninsihom. Imma jien ma nistax inħallas mal-Patrick. Ara, serraħ rasek, tant se nagħmel il-diffiċli s-somma li anke l-calculator ħadet fixkel. Skur. Żgur, right, here we go. Mela naċċetta. Yes, mela Tony joħroġ il-kulħadd tal-likel. Right, here it goes, Pat. 4,628.874 division by 243.51 Bil-mod, senna. Jgħafta fintax biex kinni. times 353.435 minus 536.87 plus 5,284.837 Stenna ftit. division by 46.9 equals Division by kem? 46.9 Division by equals 46.9 equals stenna mela Iva 61684.442. Iġifieri dik tiġi 244.48616. Iċċekkjawni men! Patrick, you're so good. Kemm għat li ġiet? 244.48616. Ha, għandek żball, inti torġna l-ikel. Żgur għandek żball in bil-calculator. Let me ħanerġa' narajin. Marija, żel-inti fejn toħodna l-ikel? Right, spare ribs. Wait, ta' tridu niċċekkjaw. Mut saw mor li kux imkien expensive. Kollox ċajta di. ċajta xejdi. Tony, scout sona. Victoria, ħdimta bil-calculator. Iva. Yes, man! 244.48616. Proset, man! Incredible. Terrific, Pat. Unbelievable. Kollu so, kolli noħodkom għall-ikel. Għamiltili, Victoria. Għawx bizzejt illuminata tajjeb? No, it's not fair. That's not what we decided on. Il-maħatri inta ta' Tony. Le, ġitni idea.
Għajdinna ton. Le, mandi għalfejn ngħid xejn lil ħadd. Fejn se morru? No problem. Yes, man! Tony, minti toġobni xejn. Da kont ktibtu int. Dakinhar li kont ħadtek l-ewwel darba għawdex. Wija pajsa, ħallik minn nostalġija tal-petazzi, ħankomplu. Stenna ftit. Pa, sa narmi kollu. Ara ma jfettillekx, majt? U pa, ħaġa oħra. Irrid imbajjad. Issa naraw. Issa naraw xejn, għandna bżonn induru dawra ma did-dar. Minti taf kemm joħdulek tal-li bajdulek illum majt. U iva issa nsibu xi ħadd. Joħdulek sija b'sija, iktar minn sija b'sija tal-paga tal-Prim Ministru. Ma jimpurtanix imma, irrid inbajjad. Issa ra nsaqsi l-Marija tini xi pariri fuq xi kulur sabiħ, u mbagħad insibu xi ħadd li għadu jibda u nirranġaw prezz. Issa nara miċċidejja jien u nagħmel jienux. U mel inti tiflaħ pa. Isma' ħej, inti kemm qiegħda tarbini lili għad. U jekk minn tista' tħaffef, veru sa narmik bl-imbarazz tiegħek kollox. Iva signorina Sammut. Armi. Issa tipretendinix li se naqbis għalik. U Iva, Patrick x'għandu aħjar minni. Għamilt bħalu jien, batti firmajt il-kontu batti d-dar, ħajħalsu l-papa. Ara. Imma l-papa tagħna mhux il-papa ta' Fredrick. Għax f'iru. Issa naraw. Iva kemm sejdhom jieħu t-tellum. Tom, minti xed tibża. Tajt mhux sejtini ġeba, ha. Ma taħwax xejn. X'intom kwieti x'qed tagħmlu? Il-kwiet tagħkom beżżani. Meta kont użar kont naħseb illi tkunu morda. Illum nibżal il-kwiet tagħkom ifisser inkwiet għalija. Jiena qiegħda kwitax qed naqra l-ktieb hu. U jien qed naħli ħinek ma nagħmel xejn. Jina, edha naħseb papa. L-ewwel irid ikollok moħħ biex taħseb oħti żgħira. Antipatiku. Papa, għandek il-pasta fuq il-mejda? Oj, ara xaqwa hawnhekk. Rajtuħ dal-avviż. Avviż ta' Marcos Piteri Tagliaferro. Wara Marija. Ma rajtx gazzettillhom jien. Rajtu Tom. Mela xem. Avviż ta' Mr. Peter Tagliaferro. Fej jgħid li hu mhuwiex responsabbli għal kontijiet li jiffirma ibnu Patrick. Xorru każ. Is-sur Marcos Piteri Tagliaferro għamillu hekk lil Patrick mhux sew, U żgur li mhux sewwa, naqqas għall-familjawx, juri li hemm ċertu disgwid bejn il-missier u l-iben. Le, mhux sew. Qed taraw kemm naqblu jien għall-papa ħuti. Hawn xi ħadd minnkom interessat li jmur jagħmel kors fil-the mind consciousness when. Isma' di kif tiġi bil-Malti? Tony, għalik, inti l-espert tal-lingwa Maltija. Mela, tiġi l-qawmin il-qawmin tal-moħħ meta tkun rieqed. Hekk jiġi. Da xi kont. Kont għalija dan. Do Marcello Restaurant. Segretarju tal-Ministru jħobb imur jikol hemm ta' x'kemm tikol tajjeb jgħid. Sikwit ikollhom iċemplu l-uffiċċju biex jitħallsu. Isma' ħej, da kif ġid dar is-soltu l-uffiċċju jmorru dal-kontijiet. Firmat ukoll. Naħseb din xi ċajta ta' Marco Tagliaferro naqta rasi. Ma naħsibx pa. Għalhekk mhix ċajta x'inhi. Kont iffirmat u bl-indirizz tiegħi ukoll. So, għalli jista' jkun mhix il-firma tiegħek din hux. Tajma wkoll di Tom. Jekk minn għalik sa tibda tagħmel bħal Patrick jarralek taf. Jiena ma nagħmilx bħal Marco nġib avviż fil-gazzetta biex ngħid li ma nagħmilx tajjeb għad-dejn tat-tifel tiegħi. Jiena bil-maqlub inġalek tħallsu int. Jaqbillek tibda minn issa, għandek konta 62 lira. U ħsieb li tibda tħallsu. M'għandix ċenteżmu. Dejn biss għandi, imma lat li flim ħatra ma' Patrick
Ma stajċ nider taċċajt mbagħad qudiem Stephanie u Suzanne li ma nistax inħallas kont u mbagħad li missieri ma jistax iħallas kont. Fuq kollox inti x'għandek inqas mill-papa ta' Patrick? Le, għandi kollox inqas minnu. Il-flus, il-negozju, id-djar, għandi kollox. U għandi inqas minnu koll il-paċenzja għal dawn ċerti ħmerijiet banali u argumenti ta' tfal. U ħanajlek, Tom, għala ma jfettilek toġi tagħmilha darba taf. Għala x'ħat tagħmel u dal-kont ħsib ħalsu int u nagħtik 3 ijiem żmien biex tħallsu. U isma' ħej, intom kif fettlilkom tħalluh jagħmel stupitaġni dil-kwalità, U għaliex qed ngħidlek, Tom, għala ma jfettilek toġi tagħmilha din taf. Taf li dan huwa każ ta' firma ta' frodi, u nkun jien stess li nirrapportak li qed tifroda lil missierek u lir-restoranti. Għandek 3 ijiem biex tħallas dan il-kont ta' 62 lira. L-ella ważlintik jien barra l-istipendju jistgħu jpattu għal dan. Fidejk, Ton, u b'daħseb minn fejn se ġib il-flus. M'għandix ċentes, ma pa. Uħut il-bniet, għandi bżonn għajnuna tagħkom. Tħarris lejja. Ton, taf, jiena non fuq kollox fuq li kelċinizi fuq kollox tiklu int. U għej, pa, ħallas li dan il-kont, u promis, ma nerġax nagħmilha. Le, il-kont huwa tiegħek u ħsib ħalsu int. Għandek 3 ijiem żmien minn issa. Għamel intom Dejn. Marija, għandi bżonn parir minn għandek. Għax iddeċidejt li ħanbajt il-kamra ta' barra tad-dar tan-nannu u rridek tissuġġeri li kulur sabiħ. U jiena ddeċidejt li biex nifranka ftit mill-ispejjeż imbajjat jibin. Ismenti tatini daqqatitux. Iwa, u jiena iddeċidejt li jekk se nagħti s-servizzi tiegħi se nkun professjonali u nitħallas. Kif titħallas minn tal-familja? Iwa, nonna, xaddek ma tafx kemm għandi dejn. Għandek id-dejn. Mela ħalli nfakrek illi xarejn ilu sliftek 7 liri biex mort tara dak il-film ta' Gina Davis. Xi xahar ilu sliftek 10 liri oħra biex mort ma' sħabek ta' teatru u ġimgħa l-oħra sliftek 5 liri oħra biex mort tieħu pizza ma nafx ma' minat. Kollox daw iġibu 22 lira. Naħseb għajjimtu ragan kontra tiegħi stess. Viva. Allura, mhux se tgħinni nan. Le, taf, ma kienx imissak tmurru don fuq 62 lira fikla, mbagħad għalfejda kollu. Biex tagħmilha tal-fanfarun qudiem Suzanne, qudiem Stephanie. Le, Tom taf. U fej b'sart li Patrick insi ħadima tajba somma. Na. Id-dejn għandi lejk, żguri taħallsu, nista' ninsieħ. Issa naraw. Veru nan? Grazzi nan! Grazzi! Nan? Tista' selif li xi ħaġa. Esment kemm għandek wiċċek tostajt. Efus li sliftek u li tajtek tajtomlok u sliftomlok minn qalbi taf. Imma meta ġejt biex li tolbok tatini daqqatejt hawnhekk rid titħallas. Irrid nagħtik lezzjoni taf. Le l-flus li sliftek iridhom kollha lura. Ma stennejtix minn għandek nan familja ħaġa oħra. Issa hekk qed u hekk isir. Kollu torta Patrick u Victoria ma kienitx imħatra. U ħaffef taf mhux milli ġejt minn għalik tgħinni b'xejn, ħaffef mhux qed toħu kollox bil-lajma. Hemm sa tagħmel. Sa nieħu biċċi ħobs biex abad nirġuh. Xi ġifieri tieħu biċċi ħobs, mela aħna hawnhekk impjegati tal-gvern nifqu f'eħda xal-brek tan-nofsija. Aħna hawnhekk m'għandniex brek, aħna hawnhekk skjavi ta' Martes. Ejja ħankomplu. Nan. Jaf kemm għandek memorja u ġew, Ħallek mill-memorju ejja ħankomplu forsi l-lestu. Ti x'inhi? Diska Oliver? Iva, min jafati xtajba, ħila. Ara. Ti x'inhi? Dik, għandek xi ħaxixa mediċinali. Missieri kien jaħlef bihom dak, ejwa veru. Ħalli nara ħanxhom ma daxi. Dik attak tal-azma tqabdek mela triqek. Umdita. U di x'inhi? Dik, imbarazz. Tieli. Ħoda. Ara kif huma żgħażagħ illum jiġbru l-imbarazz x'moħħ. Mhux għalhekk jiġu wara nisa għax għandi moħħ oriġinali nar. Iwa tant għandek moħħ oriġinali li spiċċat biex intlejt il Dejn. Lesti? Aha, ġili mallem issa tajt il-frosta fejħa li għadan, Tajjeb. Jaf kif. Men jaf kiku xiex, għaziza tiegħi, ja? Għajt, ti. U le. Le xiex imma, U le. Ma nafx, nipreferi. Ma nafx. Pa mux qed joġobni dal-kolur. Żgur?
Ara, ħudu paċenzija fu tkomplux. Żgur nifqu. Żgur li ħajdallam. Iva, biex nibdu l-kulur, ħalini issa, rridu natuħ passat undercoat abja, ta' xejn kella kulur, ma jiġix jaqbel. U mbax kulur tridu fuq kollox. Ara, issa nerġa' parin minn Ant Marija. Issa ħjar. Aktar se naqdunan. Imma mhux argument, Victoria. Jekk tittix li tartu fuq ixtrieħ. Imma mill-allowance tiegħek mhux toqgħod titlob il-flus lili. Daqsxejn ta' bażett daqshekk di saliri miskom tistħu. Imma papa, mhux kulħadd sew pjaċir bih. Kollox sew, mela mur itlob lil kulħadd xi ħaġa tal-flus. Waqqad id saliri hekk, tajjeb? Ara, mela ġej, Tony, inti nannu ħallejtu waħdu? Ton, lira u nofs u ndewqek it-tartufu. Għax, it-tja Martes bidlet l-idea. U pesti kalli xnamet laqtu. Ton, għaqta kemmu tajjeb. Speċjalità, sibu l-Italja biss, imma naqra għalli, tejni naqqad saliri, Ton. Victoria, palissa m'għandix flus, dejn biss għandi għara. Diġà għaddew 24 sija għadek ma xejn għal-kontu dak il-restorant. Hemm x'għandek, Ton? Tajlin nannu. Jo, kemm kera? Lili għall-imbarazz, ma dejjem tisa xi ħaġa. Jien għandi l-ġuħ. Ħanna rajin. Tony, toqgħodx iddoq il-salza Hello, Peter. Papa, Peter. Peter, għaddi Peter. Ija, ma t-tja Marta, sax riditu jibajjet il-salon. Tati jgħati pittex affresk? Affresk xinu? Affreski hija pittura fuq il-ħart. Kara. Dan is-sakku stajtuh? Le, dik ila t-nannu, mill-lider tal-Tony. Ja, li vera ma taġobnix. Ja, li taġobni. Verament għandha bżonn tindifa, imma tajba. Tinniġġab nannu najlu li għal. Le, jalle, għax it-telfu, t-sija Marti zila ħafna tistenna biex jilestu l-xogħol. Din kienet id-dar tal-Lino? Ma nafx, Tony jaf. Dawn! Lil-Peter qed toġbu l-pittura ta' kien nannu. U le, insomma, xejn speċjali, ta' Ej, Tony, all right? Toġbok, Pete? U le, xejn speċjali. Iżda biss jekk... Tittixtija? Ftakar li dik tajlek in-nannu. Missa tiegħi. Imma dik rigal, u rigal dejjem jibqa' rigal, fimt? Imma jiena propjament mhux għalija rida l-uħti Gracie. Dik jekk inti għallala, timla kullu kien kwadri, ta' x'kemm tħobbhom. Ħana lix tagħmlu. Inti ħuda l-pittura u rida l-Grace, mbagħad naraw. Anzi nirringrazzjak. Noħodha norila, u mbagħad naraw. X'kemm tittaħħa. U mbagħad naraw inti l-ewwel rila. Peter tidni nġiblek karta biex iddawara fiha? Jiena tilha fuq. Għattilkom ma naqbilx. U le m'hemmx għalfejn, noħodha hekk kara. Ringrazzjakom, sa nċempilu jiena Lino. Narakom aktar tard. Ciao. Ciao, Peter. Tajjeb, jekk innexxi l-inbiħ il-pittura, nkun nista' nħallas id-dejn kollha l-għandi. U li tista' tgħinni biex nixtri tartufu. Kif jgħidlek in-nannu int ix-xidja. Jista' jkun li din hija pittura ta' Gianni? Gianni x'kien kun jomu? Gianni kun jomu kien. Da propjament kien Taljan xaw Malta s-seklu l-ieħor, ma ħafna xogħlijiet sbieħ ta'. Girolamo Gianni minn għalija, Girolamo Gianni. Għax kombinazzjoni. Pittura ta' Gianni imbjad daqsena ilu l-Ingilterra 8,000 lira sterlina. Mela skont il-kalkoli tiegħi u sentendi skont il-kambju kif nuser illum, ftit iżjed minn 4,000 lira Maltin. Tajba li. 4,000 lira Maltin. Imma għalina dak iż-żmien kienu jagħmlu 2 jew 3 jxibħu ta' u di probabbilment hija kopja. Però jiena ċerti li din hija ġenwina. Ma naħsibx ta'. Tajba Marko. Illi anqas ta' sammut m'għanduna biha. U lanqas Marija li suppost tifhem ħafna mhux veru. U ngħid li tifhem Marija kieku kienet tinduna li dina mhix ġenwina jew le. U Marija miskina għax ċans tmur id-dar m'għandha daqskemm m'għandax tagħmel. Jien ngħidlek li din hija ġenwina. Ifliha sewwa Marko. Ara, iż-żeba qed tinkiser. Ara di. Le dak ma tiswix, ma tnajlek ma tiswix. Tajt. Naċċertak. Ma insomma jiena se nixtriha ta' mbagħad naraw. U Lino xi jgħid jekk isir jafajt. U xi jsir jaf Lino? Li xtajta minn Antoni. Jiena insomma il-Tony noffrilu 100 lira. Qed ngħidlek għal xejn sa qed tarmihom. Għax Gianni kien jaħdem kompletament stil ieħor, stil totalment differenti anke l-kuluri tinduna.
Insomma, inti taf Ara mbagħad. Margari, immedjatament li sejja nixtrija. Umbat wara nbijawa 4,000 lira. U kemm kont se tieħi intima? Mit-lira? Ara tieħa 10 liri. Ara, Isma' minni, ħalli ma ma taħ- nifhimx fil-pittura, fil-fatt għalli ġejt għandek għal-Pariġ. Għalek, għati 10 liri, għaxin kella daħlilhom fliles f'moħħhom kemm il-Tony u kemm il-Lino, wara kollox int ma' Tony trid tirranġa mhux hekk. Jekk insibu l-beħ, ilu naqsmu nofs bin-nofs. Le, mux għax użbuħa. Imma li għaxtajt oġbitni. Bizbis jek imbidila għal-gwarniċ, nara li toħat tajba ħafna fil-kamra tijaj. Intant, kem sama Fredrick? 10 liri? Le, 10 liri kiku għamli ta' Marija, kienet ġib aktar u kollu. Insomma, jina ma nifimx fil-pittura. San zida 5 liri. Ta' xiex ħazit 5 liri, Peter? Mela oġbit għal-pittura l-Otto Grace? Lek tar oġbit li biex namela fil-kamra tijaj. Iwa, zid li xaħġa. 25 lira. Illele, Peter, jew 500 lira, inkella ma naċċettawx. Pa, ma titnix imbiħħa l-pittura. Għandi ħafna dejn ma ta' restorant, ma nannu ma kulħadd fi klim ieħor. Papa, nkun nistgħu nixtru tartufo. Trix inċemplu l-nannu issa stessa najdu, eh? Le, in-nannu m'għandu xejn saqsam, dik tiegħi xtrajta. Le, Peter, jew 500 lira issa, inkella it-talba li miskun ta' 1000 lira. Ma laħna unek għedin irkant. Hawnhekk naqbel mal-papa. Le, ma jistax ikun. L-ewwel net irid nara jekk din ix jinnaf. Jew issa jew xej, Peter. Kemm intkur pass. 5 lira tajjeb. Lewis, u fuq kollox ma fiha xejn speċjali. Bis kienet toqgħod tajba ħafna fil-kamra tiegħi. Le, ma jistax ikun ħadda. Inta se nħallikom. Saluli għannannu u nerġa' narakom. Ciao. Ciao, Peter. Pa, tellif li ċans li nbiħ il-pittura u tellif li ċans li nħallas daqsxejn mid-dejn li n-stess trid nħallas issa se nagħmel. U li papa tellif nit-tartufo. Imma x'fittilek titolbu 500 lira, ma tarax, ma dik tiswihom 500 lira. Inta skulli ma tiswihomx, ma nafx li ma tiswix. Imma tinsiex illi jiena ma nixtieqhomx biha għax dik hija rigal mingħand in-nannu. U rigal moti mill-qalb m'għandux prezz, qed tifhem huwa aqwa minn kollox. Pa, mela ħallas il-kont ta' ristorant int u tkun int l-aktar aziz minn kollox, pa. Dak prinċipju Tony. Le. Ħares li għasew. Bħal din trid tkun. Tara, ħares li għasew tinsiex. Għanti għalli xmetlux il-Peter, il-lessix 100 lira. U kalla kien ikolli naqsam miegħu. Jien konvinċejtu li għandu hija kopja. Hekk kella ma naqsam maħatu. Allora mhux se taqsam miegħi ded. U ħaġa oħra inti t-tifel tiegħek, isma' jien ngħaddilek flus biżejjed biex ma tersaqx lejn l-offiċċju laħat ma jrid jimpjegakux. Wallu sew ded, missa nispera li inti żżomm kentek. Le, ma nistax nidher jien li qed nixtriha jien, ara. Jien intik 100 lira bħala commission. Onfoqhom kif trid. Biex inti tidher floki li xtrajta int, mhux jien. Fimt? Ok, tajjeb, issa din il-100 lira ded. Il-flus li intik kull ġimgħa fejn huma. Spiċċaw li. Spiċċaw le. Allora jien għadbatek intik salarju biex toqgħod fuq il-flus hekk darba jom biex imbagħad ma tafdanix 100 lira lili. Ha? Thank you, ded. Issa tinsix, baqlek it-tini 200 lira oħra. Le, 200 lira infiq mingħand il-ħwienet li ngħidlek jien. Mhux flus, ma nafdakx. Ok, kollox sew, bas kemm nafda lilek. Ciao. Senxeni bu nara lil-Marija. Ħallik mill-artisti ta' tittexxi tifla ta' 400, mhux sammutijiet. Ciao, bless dad. Bless you, mur, ruħi, mur. Hello. Enquiries, yes. Read telephone number ta' Sotheby's. Le, mux Malta, Londra, Sotheby's.
Irranġajt kollox, solvejtlek kollox, Tony, xi konvinċejt il-papa biex joffrilek iżjed għax dak il-qammil ta' Peter. Ma rridx joffri aktar minn 25 lira. Iva, so issini konvinċejt il-papa biex joffrilek iżjed għax joffrilek le, design. Issinti bis-saħħa tek tkun tista' tħallas il-kont tal-ikla. Minn sa dan il-pjaċir. Għandi bżonn pjaċir ieħor jien. Nixtieq illi jien, int u Marija noħorġu għall-ikel. U jiena le Patrick dijaj. Wejva, inti ejja wkoll Viktorji ma f'xi ħin. Intom it-tnejn. Osfru, għax irrid noqgħod waħdi ma' Marija għandi ħafna xnejdilha. Ara li dik oħti taf? Ejja Tom, ma nafx li joħtok, inti taf kemm li biex noħroġ magħha, taf li nifanzja, inti bis-saħħa tal-pittura tkun ħallas lid-dejn. U jien ikun nista' noħroġ waħda moħħtok, tajjeb. Kieku jiena naċċetta mill-ewwel Tom. Imma ara li tieħu ħsieba lill-oħti. Ejja, ma tafx sa nieħu ħsieba, dik kieku taċċetta jien f'kollox nikkuntenta. Bil-flus tal-papa? Ejja Tom, ftemna? Ftemna. 90 lira. Proset, Tony Sammut, proset tassaw, l-ewwel deal tiegħi. U jekk int għamil deal, jien għamil ieħor meg, give me 5. Mela, Tom, nista' li tini 9 pounds, għakun nista' nixtri tartufo. Kommi xi intaljantek bil-pittura u. Di, oħti żgħira, jiena beħejta, mhux jien. Stone, it's not fair! Stone, it's not fair, Tom! Ara Marija. Hello, Auntie Margaret fejna? Kemm nixtieq li l-pittura li xtrajt tiegħek? X'pittura? Din ara. Aha. Taf pinġi bħalin? Le, Patrick, ma nikkupjax bħalli, jiena pinġi li joġob lili. Fidejk, Tom. Marja, nħorġu niklu? Very good idea. Tlaqna jien int u Patrick laqeta, uħa. U jiena Tom. Illa miċu ġetara sandi f'daqqa waħda. Taf li l-mamajk jiġrila meta l-papa jidila biex jidħlu jistieħu l-ħat wara nofsinhar. Ġetaras musa jgħaddili għal xi jumej issa. Jiena m'għandix iġeħtaras Patrick niġi. Inti ma tmurx mal-barra, right? Marija, sjadilek li ġiħtara, su vera. Tony, meta niddeċidi li mmur noħroġ nikol ma' xi ħadd, niddeċidi jien u mhux inkun parti ma' ta' xi deal tiegħek u ta' Patrick. Kif jinduna, Tom? U għax aħna nisa Patrick naraw il-botu. Ara, tlaqna issa. Li veru xidja. Spiċċajt jien. Isma' stajt għajt ftit ieħor taf mhux qbad toħrab int. Aha, nan. Daw tiegħek. Le, ma rridx flus ġatlek. Ma konniex ftemna. Ma ftemna xejn, ma rridx flus. Żomma murhom fuq għamel biha li trid. Wara kollox il-pittura x'għamil biha? Żammejta f'kamartek? Nan, jiena rridek toħodhom daw il-5 liri għax bil-pittura tiegħek għallajtni 85 lira. Kif? Lajt 85 lira. Bil-pittura ta' Ġanja. Tittajt li inti bet il-pittura ta' Ġanni u lil min beta? Lil Patrick u hekk ħallas id-dejn kollha l-għandi. U hawn ha. Hawnhekk hawn 22 l-oħra li kelli intik. Issa kollox ħallast. Kif? Beta lil Patrick di? Betilu 90 lira? X'ħaseb da? Nisajċi bil-belli liri tagħha jew. Veru l-flus jammuk taf biex ma jintabax li dik hija kopja li għamilta jien xi 40 sena ilu. Imma firma ta' Ġanni. Bil-ferma ta' Ġanni, il-kopja li għamilta minn fuqha kien hemm il-ferma ta' Ġanni u jien ikkopjajta wkollux. Wallu b'daqsek. Le mhux b'daqshekk taf. Issa Patrick għal bżonn jaħseb illi inti provajt tisirqu. U dak jemmur jgħid lil missieru ma Marko sejjer ma jfittxix biex jara jekk hux oriġinali u le. Jekk m'għandux jaħseb ukoll li kont jew wara din l-istorja. Irranġajtni taf tagħmel li kull waħda int minn dawk il-kbar. Ara ħanċempillu issa stess. Il-bib mur ara minn ġie. U ngħidu biex iġib il-pittura u dduħ il-flus lura tagħha. Isli ma naf xejn. Ejja da mhux se jwieġeb. Peter nan. Ħabat tajjeb mela, issa noħu parir minn għandu. Ma tifittxak id-dalino, imma ovvjament naħseb li l-estate bit-tibiet. Iva għamil tajjeb li ġepi ta' xirrid noħu parir minn għandek. Ja. Ġrat li waħda tinkiteb. Tajdix, waqt minn fuq s-sellu. Kieku waqt minn fuq s-sellu laqas jimporta ja ħasra. Isma jekk xi darba tisma' lil Marko jgħid xi ħaġa fuq, ipprova spjegalu taf. Mela ġali kemm inti kortat. Dan ara, taraħ, dan idaħħalni f'kull. Tajtu pittura u marbiħħa lil Patrick. Patrick ġiġti pittura? Jew ix ta' nafxi. U kemm taf? 90 lira, mhux tajjeb. Mela għalhekk li qalli. X'qalli? Jiena ħasra qed ninkwita taf għaliex għax issa Tony ġi jidher qisu illi seraqlu 90 lira. U dik il-pittura ma tiswa xi għax dik kopja għamilta jien. X'inhu? Dik int għamilta? Mela kopja dik. Tajba di wkoll. Ġifri int qed taċċertani illi dik għamilta inti. Ija, għax qed tiskanta. Tajba. Mela allura lili Marko ipprova jilabni. Kif? L-importanti ċempillu lina.
Esmin, x'għandek x'taqsam fil-biċċa? Fortunatament għandi ħafna. U inti bla ma taf ukoll tħalt fiha l-istorja. Jien ukoll. Sanċempe. Isma' ma ddaħħalniex f'xinkwiet taf. Imma kemm inti raġel tajjeb li. Marko, Peter, għandi bżonn inkellmek. Urġenti. Ara m'hemmx argumenti, qed inċempillek mid-dar ta' Lino. Ħanajlek. Lino rrealizza li jrid jixtri il-ġanni minn għandek. Għax dik mhux suppost li xtajt anti. Qed tifhimni. Sew. Ġej issa. Kollu sew. Isma' Pete, nista' nkun nafsa tagħmel. Jiena naf. Imma inti ma tafx ta' kulħadd. Mela ħanajdlek Lino. Int pretendi li ma taf b'xejn. Fil-fatt ħanajdilkom, l-istorja bdiet hawn. Meta jiena ġejt hawnhekk biex nixtri. Ja, x'għaliex qed tagħmlu hekk, qed tinkwetawni, taf. Dana Patrick xtra il-pittura, issa tsabtu him jekk jiddeċidix jirritorna jiex jew le. Isma' fuq dak il-flat li kelli waħriċċa, għadek interessati xtri. Dak li darba kont se nixtri minn għandek? Tista' żommu għażis Marko. Ejja, strax qed tagħmlu hekk, Qed ngħidilkom kieku nitilgħu l-qorti, mhux jien nideri ma t-tifel għax it-tifel xta, u mhux jien. Il-koħsibtu li provajt jagħmel xi ħaġa xi. La xejn. Stennew. Le, stenna naqra li. Le, Peter, stenna ftit jekk jogħġbok. Il-ġentlomerija titlob illi isir mod ieħor ix-xogħol. L-istorja issa jidher li twalet iżejjed. Marko jiena rrid il-pittura lura u minn għandek irrida. Għax naf ċert li dan huwa xogħolok. Biss rrid nibqa' naħseb u nippreferi naħseb illi din kienet ċajta, Ejja, ma aħna se nġildu fuq affarijiet żgħar. Marija, kiex neħdok sa Londra jien imorru San Sotheby's bil-pittura, dina legalment għadha tiegħi. Mitjakċi, taħħa, ejja, tkessax. Marko, jiena l-iktar l-inkwetajt għaliex ħsibt li inti għammint li Tony seta' dik. U le ma tarax int kosa tqarqu bija, ma tarax int ukoll. Marko, il-fattu li dik il-pittura. Naf. Il-pittura ta' Ġanni. Le, dik mhix ta' Ġanni. Naf, ta' Girolamo Ġanni. Le, dik ta' Lino Sammut. Dik kopja li għamilt jiena stess xi 40 sena ilu. Bizmin tarqet u ġiet tidher isa antika biss ma nafx kemm il-sena għamlet fil-kamra ta' fuq il-bejt asħana tax-xemx. Le, dik mhijiex ta' Ġanni. Dik hija kopja li għamilt jien stess. Għamilt jien stess. Qed tifhem issa sur. U nippreferi li nieħu l-pittura lura u kulħadd jirrotorna l-flusu. Għaw il-pittura, prosi. Ma jien għandi Dejn u miegħek ukoll. Daqshekk tkellimna fuq dan is-suġġett, fimt? U nittama li nibqgħu ħbieb. Tifera, jien għamilta, prosit, Żgur jien għamilta. Naċċertak li jien għamilta kelma ta' ħabib sinċir. Mela iskom qed tixtru allura. U qisu qatt ma ġara xejn. U jien nibqa' bid-dejn. Sar nan, għax ma tbaqa li xejn wara li ħallast il-kulħadd bid-dejn li kelli. Tajjeb. X'tajjeb, m'għandix ċenteżmu. Isu xiri lura mill-ġdid, mhux hekk? Il-flus, Tony. Ma tbaqa li xejn. Kollox sew. Hawnhekk għandi 22 lira li tajtni lura dawk li kont sliftek. Aw Patrick, jiena nħallsek lura dilla xar liri tiegħek. Imma Patrick ħallas 9 lira. Inti qatt xiri mill-ġdid. Fil-fatt xiri mill-ġdid ta' kemm kienet tiswa l-pittura oriġinarjament, mhux hekk? U int, ara ma jfittillek xi darba oħra, ikollok xi ħaġa illi tiswa xalliri u tmur biħħa 9 lira għax dan huwa serq, fint? Imma jiena xtrajta 9 lira. Le, Marko, mhux int xtrajta, imma Patrick xtra. Patrick, inti taċċetta xaliri għax Marija għaddiela l-ġeħtara. U kif? Marija vera ġejti kull minn Patrick. U jiena ħallast is-somma fenomenali ta' 10 liri għal kopja ta' pittura li għamilt jiena stess ta' Girolamo Ġanni. U jessa nintaqgħu għal poker għandi ġimgħa. Oh, mela le. Ġentlomerija. Edħol. Nan. Tajjeb, nan.
li l-Marko poġġejtu fostu u bitċajtu kol. U għalmenu ma weġġaħat. Biex hekk laqwa? Minn barra jien, Tony. Għaliex? Mela biex qatt ma stennejta minn għandek taf. Li rigalli għatik il-nannu tmur bijaw. Mbagħad biex taparsi s-sikket il-kuxjenza tiegħek ġejt offri l-flus. Tom, rigalli tik il-nannu qatt m'għandek bijaw. Kollox sew, żbaljajt. Imma kemm nagħmel żbaljien. Dak li dejjaqni fik jien li tagħmel ħafna żbalji. Għamma s-sensija insomma. Grazzi ninsija. Imma tajba tagħna. Veru kopja perfetta ta' Gianni. Le, fiż-żmien jiena l-kopji kont inġibhom kważi perfetti bħall-oriġinal, taf. Insomma, issa għajnejja ma tantx għandhom jaqlawni. U barra minn hekk jien għamil artist bħal Marija u Nan, jekk nibda nixtri jekk il-kodba fuq il-pittura antika. Beħseb hekk tagħtiha l-pittura, Tom. Proset mhux għalik kemm qed ittini pjaċir ħej. U inti tibda tpitter. Ovvjament nixilek iż-żaba u tila, però attwalment tkun tila antika. Jaqaw. Mhux idea tajba, inti tpitter u jien bih. Isma' ħija jekk trid tagħmel il-flus mur aħdem għalihom u mhux tipprova titfal ħabs lili taf. Issa li ma ngħidlek x'nagħmel issa.